Now this gladiating day, my young man. I'm not doing it from the Albarra. I don't fish Henry too. I do drum chop, pop. Tijati do. Sadan him, Menji. Maladian he knew. Delete you champion and pin off of Stanley Shame, what was your name? Ah, son da shay. Madame Lushmord. Illegit you had the champion and pin upon my am Dr. Salt Walsh. Listen to Hello Milbib, yet love work, is how took, or your took Walsh. Ah, you've done ill cars. Arralum, hop to be passing. Se pahyar mani shan shi dal man mus yin don au lienem ayeme Oh, Buongiorno, sir Cappellano. Se va a malare, io. Ma non so se andiamo a fare un po', sir Cappellano. Andiamo a fare un po'? Ma da lì c'è un problema che è appena. Se ti scrivo, vi trovo, e tu che sei a fare, io sono un po' che Con sanare che stanno, vedi, Gawdenz? E ma lascia mettere all'ora. Ma non sei, Gawdenz? Lì che le ti gira a toga, lì che le nisse le sacchien? Asce non che le nerhaien? Io mando in graduazione, sir Cappella. Sceno, sceno. E di sì non mi dà, o Gawdenz? Fede sa, o di sa che la ti faccia la morte, sir Cappella. Pep, Emsi hammar rompidlo, c'è di cerimonia, ta graduazione, sa, sir Cappella. E toga? Va bene. Buongiorno, sir Cappella. No. No, no. Ha, jekk qalet l-aħmar pep xiet rini nagħmel jien. Kemm is-suq bla grazzja nixtieq naf minn kien dak l-għaref. Li ta' kill-licenzja lilek, naħseb aħjar morna b'tal-linja, għax kieku naslu qabel. Pep, naħseb aħjar flok toqgħod gerger tmur timbotta ftit għax di ma tix tistartja.
ma nizzilt il-handbrake! Għawn sieħbi, taf li jintiqsam fuq l-aħmar, mela ma tafhomx ir-regoli. Għax, għax imbuttatni qabel. Ara ma importani ċ-ċitazzjoni fuq dik. Għawn gustus, xini kollok ċans għaddi l-konsillu ħallasa bil-kwit. Profs, kolosaw, maladu maġiħat, laqqasħaq li ġejt nixrim l-imqabbasaw għalxejn? Sur Gawdenz, iċ-ċeremonja illa nofsija l-spiċċat. Għawn, ha, dik il-lawja ta' avukat, fit-tex xuta u jitlaq minn qoddimi għax marriċna dak aktar bajnija. Il-lawa Pep, issa gradwajte laqwa li għandi l-lawja. Tlaqna Pep, tlaqna. Għara xieġmil ta' libsa xtrajt tal-okkazzjon. Għara naqra xkullu xieġmil. Xieġmil, kalli sa' biħal, imi għafkem xtrajta. Se tibqa skantata l-għol, hi. Mela kien? Tlet il-lira. Ujva. Hi, tlet il-lira, hi, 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 U minn għandak il-ħanut li fetaħ dal-aħħar, ftar fil-raħħa lemm intu sejra leħ. Iva, iva, nafa li ma bieħ qeda tajb. Ej, iva, jġib rwiżbi, hekk da. Għandu għazla kbira, ta' minn fejn tażel, ġmiel. Ħanajdek Peppi għan naqbis qabża sana, ta' ħanara x-xoħolja ċandu. Xieġmiel. Ħafna ġmiel, bismillah, xieġmiel. Ħajd, sanni ħanġa kollox jien. Għax issa l-aqwa li għanna illi sa' tal-mistednin f'idejna. Wara toħroġ lok xi kelma fuq is-surprise party li se nagħmlu. Ma tarax, qas li ma tafniex, qed tfakkarni bil-ħaq hawn nara. Ġibtek il-business card ta' dak ikellimtek fuqu. Dak fetaħ ġiex traqgħet wara l-Knisja. Iku kus ewwel ħassra kieku ma joħux ħali għax jagħmlilna surprise party kollox hu nifrankawux. Dafa ngħidek. Baċu mur tmur kellmu. Jiena taf kif qaluli li m'istax bin kemm tajjeb u kemm jaf jorganizza. Hemm kien hemm Rita li miżewġa lill-ġiġi hemm tal-Pejżu. Dan hu ħadi laħsib kollox u organizza l-għandna mudija. U kien titkellimni di Rita fuq u titfaħ, rummenz. Ma tħanejlek wara kollox, Peppina.
Jekk tieni niġġimi jekk jiena mmorru kemm flimki, jiena li hemmhux problema. Tajjeb, x'nagħmlu allura? Immorru lejla għax jo ħasra kieku sewwa ta' nifranka l-ħmieġ li toqgħod tagħmel is-sandwiches u l-appetizer u t-tidlik u pasti t-sufra, jiena ħasra ma għandi paċenzja li għara affarijiet u s-surprise party qegħdin naħsibu. Oh mela jiena ngħidlek illi aħna se noħorġu su tisfatti żgur. Un bot imbillin of uftittik ta' wara kollox. U mhux mid-ispejs ta' kappellan dan u allura. Alla x'nagħmlu mollu lejla f'xi l-erba' u nofs. Iftajli. Ma toħroġ lek xi kelma. Il-daw kollha li se ngħidu għadilhom iżommu ħalqhom għaluqta il-kollha kemm huma. Ma tarax Peppina, qasli ma tafniex. Jien diġà tkellimt ma dawk li ġejjin diġà għal da surprise. Ma mhux kull min itqajt magħhom għedtilhom. Ġifi tħabbix raqsek sewwa. Nintaqgħu bil-lejl. Nintaqgħu l-lejla. Bil-ħar. Ara tadda kif tkellem lil-hook. Hija mhux problema ħasra lol. Għax inħabba li jagħmel lilek awwiċċek. Nix inkellmu. Mara. Nix inkellmu, x'tagħmel? Sanħalik mela nintaqgħu bil-lejla Peppina hi. Ah, xieħlewa. Għanna fuq jaffarajtu mid-nej. Xok ta' għadu si organizzaw il-surprise party? Għaxe ta' ta' fuqat? Allora, l-inti tuħasib l-organizzazzjoni tal-parti? Ekko, l-kumpanija tija tuħasib teċ, braċetti, mamodeji, u anki sempliċement birthday party. Imma meta tgħid kollox, kollox xifri? Jiġifieri kollox, aħna noħdu naħsib kollox jitt ma tagħmel xejn. Noħdu naħsib il-ħelu, xorb, sala, inviti, ritratti, videos, ta' kollu li hemm bżonn. Anki funerali. Kieku sieħu? Mhux kieku, kieku auspika sieħu, għalhekk il-kumpanija tiegħi semmejta Roger Sol you need with a smile. Inti għadilna u aħna nagħmlu kollox. Ara, Mr. Zammit, aħna nixtiequ norganizzaw surprise party lil xi ħadd. Kieku tista' beħet uħri tina stima ta' kemm jiġi. Għalmeta sir. Nhar il-ġimgħa. Nhar il-ġimgħa żomm nara ħana ra xi appuntamenti u jkellix xi ħaġa. Il-ġimgħa. Il-ġimgħa mhix problema, m'għandi xejn. Tajjeb, kif se tkunu? Bejn 12 jew 15 ruħ xi ħaġa. Tajjeb. U xi tkunu tixtiequ? Ara, inviti m'hemmx għalfejn, għax peress se jkun surprise party, dak li se nistiddu se nidulhom aħna bil-kelma. Jiġifieri kull ma nkunu nixtiequ huwa ikel, xorb u xi kejk tal-okkażjoni. Mela nista' nifhem parti familjari dan mhux hekk. Daqshekku. Mela min iddoq il-mużika nassum li ma tkunx żonn dawn familjari mhux hekk. M'għandix għalfejn. Inna, per esempio, palbsiza, konfetti, xi disegni, xi strisci, blisema l-okkazjoni. Le, memx għalfejda l-affarijiet. Dak jedni lek aħna, dak kull m'għandna bżonn. Waiters. U le, dak inqasmu kollox aħna żur żammit. Mela mhux affarijiet kbar, nikkalkula bewiet ieħor, għandkom 60 kmeni li kollox tafx. Ma mbagħad jiddependi x'items tkunu tridu, mhux hekk? Għandikom il-lista tal-items li għandna tal-ħelu. Issa, ittikjaw li l-affarijiet li huma li tixtiequ u kemm aħna kollox f'idejna. Fejn ma tifhmux qed ulen ira nifhem. Awlul, fitlu, fitlu. Isma' Nikalx. Nhar il-ġimgħa ser norganizzaw xi ħaġa u inti ħadkun wieħed mill-mistednin. Jiena? U se torganizzaw allura allu? Lilek musa ngħidlek xejn. Għax da li sejrin norganizzaw biħsibna, nżommu sigriet, salaqqa. U qis li tinħassel sewwa qabel ma tiġi, ħadd neħħidek ir-riħa ta' żebel li kollok fuqek. Wa tajjarni wkoll. Xi talbatna mal waħda minn tiegħi l-għolta, ejwa nħallilkom il-bramel ta' żifer wara bibkom, ħadkun tafu xi saraf xogħol l-imbatta. Jien qed nagħlek hekk mhux biex ngħajrek, imma biex tkun bħal nies. Bordir għandi mal jien jifier. Insomma, allura jiena ġej idi fidinhom. Le, ta' żgulli le, anzi, qis li ġġib rigal miegħek. Ej, nġib il-regal, għal-min il-regal. Għal-regal għal-raġel, dak biss li nistana il-lek. Nġib il-regal għal-raġel, u. U fej. Għandak raġun għax matlekx. Għand Peppina, għal-ħabta ta' seba ta' flaxija. Peppina, nafa minn il-regal għal-raġel. Tinko ta' xora, zip, kelma li kelma ma toħroġ minn għandil. Fifjenet min?
Diġaħat li għad Peppina, għal-ħatta ta' sabata fil-axija. Peppina bizzabata. Għammu, no, għammu. Għajjajt. Għajjajt. Għajjajt għadek għazam il-ċejn? Għas li kellek xikru minn għawsal knisja ta' klienti jistennew? Għax kemmellek l-ħaq, truħi. Għadu għas kellek klientu jħed? Għalek għajjajt. Għax dak li ma tagħmel xejn, moħħok ikun qed jaħdem għal xejn. Allura, aktar tajja. Hello? Pep. Lona jien. Il-kaċi don is-sakristan, ekku kif demna. Proset, mela allura kollox għandna listu x'hekk. Ej Valol, nibqgħu hekk mela. Il-ħamis ngħidu lil Salvina biex tiġi tgħinna naħslu l-Knisja. Vera tirraġuna ma nafx kif. L-ewwel twedek li se tiġi tgħinna naħslu l-Knisja. Mbagħad ġurnata qabel, iċċempillek u tgħidlek li ma tistax u ġiblek l-skuża. Ma ngħidlek, dik tagħmel sewta. Jiġifieri tagħmel sew, tagħmel sew għaliex. U mela toqgħod tagħmel bħalek jew. Dbagħti biex tmur taddaf biex imbagħad ikkappillam hekk. Bidek fuq żaqqu u ma jagħmel xejn. Ma ngħidlek, kuku jien minnha bħala nagħmel. Mur qoddimi għax int kultant titlifni, tibda tirraġuna isek ma nafxiex. Kolla sim, ħan itlaq. Żawn ftit, ħalli nibda nirraġuna kif qed tirraġunajt. Dak il-mag, int ħammiġtu, mela aħslu int, għax jekk noqgħod naħslu jien għal xejn inkun qed imbagħti għal xejn u naħli saħħti għal xejn mhux hekk irraġunajt int. U fil-washroom hemm xi ħwejjeġ tiegħek. Mur aħselhom ukoll jekk int trid tilbishom indaf. Taħseb li m'iniex kapaċi naħsel magien jew. Jiena mhux paroli rrid, fatti, urini jekk inti taf taħsel jew le. Tajt mossa noqgħod imbagħti jew. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la. La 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 la
ta' mirra, ġaġi. Dawk it-tfal demek jamlu jċampu għampena li t-loqo jġru. Maw, kħalġ, kħalġ, jgħam. E, feppina, għajda dottor Lorenzi. Ne, jgħamu xan għajda. Għax, n-distiqne bella għemmu. Bżax, għalkli. Bella, għax da sigrit, għaw peppina għuħati. Kħalġ, jgħam. Idħol ġawa għalli najdu kelma bejniet. Ne, idħol, ne, idħol, idħol, idħol. Iskaħna bari uħi jiġa għan itkel, mu jidu. Għaw, kalċ, t-istataj li għax il-sigrid diġa nafu jen. Bela d-dijo s-sorpriza kienu si għablu l-ek dot, jieta. Għara ma jfetti l-ek xtaj dinom il-li jena nafta, għax nħaslu l-festi kolla. Għalla vor jen inkordu nġilet moħti jen, ftiti l-għadek jem kelli argument maħħa. U minn ma jkollu x-argumenti għasta dottor Lore, dħu minna u l-kappillan. Kelbu għattos, jenne xe li xema u jitfijili, għadin li bissu l-istuta ta' ma di dikinsija. Il-loħto kim jissegbu sila iħta saqa jendu ti rispetta, għaxek iġibek, dani, le? Allura, xie trid konta feza? Eh, xie trid, eh, għax, l-ola l-peċ l-uqa, għatli biex diġi għanna reġima, sorpriza! Ma għatli xin il-sorpriza ta, u laqqa salminu u kifu xfatta ta, mena minu xtuba ta, u għan plazu għanna f'namlu jina ta, għalke ma għatli xal minu sorpriza, ma jafin, jina fin ta minu sorpriza, għatli sorpriza raġel, Daġel minna ma uġaw mux individ. Problema għahda, mi? Xini, xini għasgħu fijinek? Għaxin sejtu liħim ma ta' kalli niġi għahum. Propjament lan għasjen ma naf, inti għax ma ta' jxni l-om dwar il-ħin, għara ma jfettinek xtaj dil-om jina naf ta' għaxin ħastro festi kolla. Uħħan li fidi, dħu li fidi, nikwe ta' xie, issa ma tinsib għahda minnom u nedil-om jina. U ferrara, sekku il-sorbiza, xrigal, bum, bam, Esma għed niftakar. Se jkollna problema taf biex nagħmlu laqgħa tal-helpers nhar il-ġimgħa? Għax għandu jiġi tal-madum se jaqlaq il-mejl biex iqgħad il-madum ġdid. Tikwi ta' xejn. Allura għax ma nagħmlu x'laqgħa għand Peppina ta' Pillanġ. Le, ara, l-aħjar nittaqaw fil-fiċċju tiegħek. U le, x'uffiċċju tiegħek, mela dak jasatna x'irruħ. Niltaqgħu għandi sur Kappillanina gost nieħu xejxej, inbidlu l-ambjent. Stejt nintaqgħu fejn naf. Fis-sala parrokjali? Mhux fis-sala fis-sala Kappillan daqs kemm tirbombja u buċoħta rasta ma meta toroġ minn hemm ġew. Niltaqgħu għandi u spiċċa inta fejn qed tinkwita sur Kappillanin ġgħidlek gost nieħu tax tinkwita għalija. Mela kollu sew nirringrazzja Peppin. U għax ħin nintaqgħu? Għal xi seba'. U l-oħra tafżawhom intom? Le fikas ħallihom jew Peppina nafżawhom. Kollox sew. Mela ħnixrob din u ħallikom. Ixrob Kappillan, ixrob. Grazzi ħafna. Nittaqgħu l-ġimgħa Peppin, grazzi. Saħħa lol u nirringrazzjakom ta' kollox. Saħħa Kappillan. Kemmen nexxilna ħelu, eżatt lol. Għax ġa kont qed nikkonfondi kif sejr nexxilna ndawru ilu biex nikkonviġġu ħalli jiġi. Hekk qed ngħid vera nexxilna Peppina. Fiex tista' sefi? Jiena l-avukat Gawdenz blocca. Jekk minn is-sejjer żball. Xie jomajn ilu ġi toħti tkellmek fuq xie surprise party. Jaw ġi maċi mara oħra? Aha, viva. Oħti, Peppina blocca. Viva. Għanna nansib xlorni ta' għaddi tkun. Ejju, Peppina blocca, ejju, dini. Ġi ta' għamle teħe. Kien dabrin bejtna xoħ mista xirruħ, ftit ħelu xorb, sala d-dar, inviti xej għadli. Waiter xej, mużika lanqas, u le, ej, viva, konna lanġajna. Għasaj kunem daqxej ta' kambjament għawi. Iva. Għax l-ewel konna san għamlu daqxej ta' parte bejnietna ta' fendi biex niċċelebraw il-graduazzjoni ta' avukat. U bat għadna, le, mux xira niċċelebraw hekk, mux hekk, allura ħsibna biex nistednu r-raħal kollu. Ara. Għamlek għandek il-direttorju,
sipin nis dak li huma mill-imqabba u stidinhom konna. Qis li ma tħallilx xejn ħadd barra, fimt? U fuq li kellu xorb qis li konna ikellu xorb iż-żejjed. Issa fiqlina bajda. Naqlu tnejn. Mhux hekk? Ara kemm hemm bżonn waiters? Anke jekk tiġib xi erba' żejda. Ma jimportax. Fuq id-daqq u l-mużika tikkonfondix għax sa nuħossib kollox jiena. Isma' ħabib taf li dan għandna niġġimgħu u jiena m'hemmx miegħek li taf. Tikkonfondi xejn. Issa mmur inħabba bib ieħor tibżax. Le qotta, issa nara kif nagħmel u nipprova naqdik. Nissoponi dan l-iskola mhux se tlaqgħhom id-dar hux hekk. Le. Fis-sala tal-kappillan di kbira biżejjed. Issa fuq l-inviti se nikteb jien. Fajn. Ikteb li ħajkonna surprise party biex niċċelebraw kif xira il-graduazzjoni ta' avukat. Graduazzjoni tiegħek? X'tiegħi. Dak surprise, tajt mossa najdlek ta' minnu surprise? Bilħa. Fuq l-inviti kteb biex li t-mistednin ma jiġux bidhom fidhom imma jġibu rigal xira, ta' jibek. Isma' ħabib, taf li hawn l-ispiża telet mara smewiet issawx? Tik konfondi xej. Il-finanzi fis-sota din. Oħti ma qatlek il-kappillan se jagħmel tajjeb għal kollox, ma għalfej tħabbel moħħok. Ma l-kappillan ma ġiex jiffirma li hu responsabbli għaddi l-ispiża kollha? Tħabbel rasek xejn. Qed nagħtik kelma ta' avukat jien. S'issa l-kappillan qatt ma dar bħadd. Naħseb iżib il-kontra, kulħadd jitħabbih. Issa kull m'għandi deposita xalli li tatni oħtok u dik is-sinjora li kienet magħha. Fuq ordni bħaddin nippreżenti xi ħaġa oħra mhux hekk. Isma, jekk se tibqa' ġib id-dinja fit-tarf, sa mhur ħadd ieħor mela. Ħares. Tridi ngħidlek li tajt il-liġi fuq hekk? Aħja, tafx. Oħti u l-ogħla dik li kienet magħha, iffermawlek? Iva. Mela allura l-aqwal iffermaw. Xi ħadd responsabbli għaddejn għandek issa. Ma l-għat fuq il-kelma tijek? Ta' zgur fuq il-kelma tijek. Ma l-għin avokat ta' xejn, jew? Aħjar id-dini da' xejn ta' xarli għaj. Ma xarli li ta' xiex? Ara ta' xiex. Tal-parir li tajtek. Għadni kif tajtek parir legali. Parir li tlabtu din stess. Kifen id-di? Għena hija d-dawi mnix hija xħajjen għalija. Hija mitlufi fisser. Flus mitlufa. Dini għax xarli għaj. Ċefuta. Ġdijt għadu. Jihan zanżum, la? Dik li rċevuta jekk trid tista' tibgħatha għad-dipartiment tal-lottu. Forsi titlaqalek. Sur Gawdenz. Efendi, ħalli l-mura jena xibbuk joċin kadiħur.
jena dib nektib. Għaxek ma nektib xinsa, u jkalli xe taħbida u jkalli l-ingwetu bħal-istu tufka maħdi xnaħmin. Laqas nistad daħħa ma xorri għandi. Iva ġoġ, għandi daħsak xorri. Nifmek jintruħi taħ, għax jena bħalek, jena għandi kem il-ħak t-fuka. U daw l-erbati jenni li ma nistaxi l-ħak ma klienti għalli għandi. Għana għilej, kem kem uġet naħseb, biex forsi daħħali xaħk miħed biex jien? Mela, il-ġumma. L-loħwa kem bid-diffortuna, toħ li fojta, xur tejk, għallura, sur Gawdenz, xtib ta' sound system training. Mugħin naf, mela jenna fa' fissawt kull wahda? Għab, dik raġun dara, għalli nferni kaħju, inti propjament, xsa' ta' għamil sewe. Għax uħti, u xieħ bil-taxi organizzaw li surprise party, għax għaddi kem jħat avukat. Allora, jekk kienu surprise party għalik, allora inti kif toħ? Sanaf kif naf, għamma t-bux taqbis l-ek xikelma ta' għaxu mwaj ma' fux li na' naf. Stanna naqra stad gerfix li l-wires li għandi ġa moħħi. Jek dam ma' jufu xin li jinti tof, dam ma' jufu xbija u xek. U jek dam ma' jufu xbija, meta jarawni narma l-apparo ta' sound system, saj saqsum li xijet namil emmek, mbat jen sa' najdilin. Nek xek li lik, uħuġ aktar importanti minnek. Jek dam ma' jufu xbija, Dambus taj xalsuni, u jena sur Gawdenz minix ijat għonek biex namil il-karitu, jena xol ijat għonek. Millaħwa ġuġ, kem għandek maħħok malu, għandek kundaf, li se xallas kollu xe kaplan. U għana jidlek tafx. Għamma mux taqbis dek xe kelma u kejdu lek fej ijat u għaxi ġejtaw, għajdilom li batalik il-kaplan, ta' jebek. Mela santu ma netħallas, dokodu laqqas xallasni ta' dik-lokka zvini li kellu il-sana l-ohra. Aħsib porri kik dukenja li dal-beq ma jasal għed. Dik konfondi xej, George. Dik konfondi xej. Insa kollox. Insa mmur il-ħabbat bibi għarek għawek. Inti xon għandek għatli muxek. Għamra ħattali, ċaffari għeddaw, jina metlix li musser naħdi bliktox kull wahda. Ejja, so, ej li fejti dinar ma l-apparot. Fissala parrokjali. Mela sa' jkun hemm ħafna nies. Ħafna sa' jkun hemm nies. Ir-raħal kollu sa' jkun mistieden. Hekk jew hekk, irridu daqsxejn sawn tajjeb mhux hekk, George. Mela rrid niġi bl-apparot il-kbejr, sa' jkollu spiża tal il-kappillon. Tikkonfondi xejn! Titħallas gowl! Issa wara li għandi kollox, jien inkellem il-loħti Peppina, għax dik ħabiba ħafna, tal-wlad Bexnuqa, għax dik il-kaxxira tal-kumitat tal-kappellan. Dik ħabiba ħafna moħti u ngħidilha biex il-pont tiegħek tadih mill-ewwel u tħallsu mill-ewwel. Isma' sur Gawdenz, għajdilha tħallasni tas-sena l-oħra u kien għalih u tnejma wieħed fim tnejn. Tikkonfondi xejn, ħalli kollox f'idejja. Fiex kien sa jibda l-parti dan il-ġumgħa sur Gawdenz? Fis-seba. Fis-seba. Serva mus, mela, nufsija qabel jiena nkun hemmhekk, ħalli nilħaq narba l-apparot li mhix bil-lest. Sur Gawdenz, sa noqgħod fuq il-kelma tiegħek, eh? Il-kelma tiegħi tiswa daqs 10. Kelma ta' avukat. Sur Gawdenz, tagħu xagħri tof x'imma jiena qaddisi tof x'jgħid ta' għidik f'idik mhux aħjur tħallix mhuġa deposit. L-aħħa ġewwaġġ, x'fiduċa għamja fejn għandek? Kemm trid? Għawt jħalli 20 lira għal-issa. 20 lira. Domni għanta. Għaxa? 20 lira. Grazie. Għuħ. Għamil għadda ċevuta, għax ta' fettina, ta' għardetti għom l-ura. Urtnu li xin, għagħa muxek? Għax sur Gawdenz, jina għed għamil tu ċevuta, jina għed ma' kelli għed tal ċevuta, jina għed xie ti ta' għamil. Għed tila banna, ġorġ! Għed tila banna! U jek jgħaddu ta' fxamule, għandek kasta frodi, għed għazzoni ta' taxxa, ġorġ, jgħin. Għana jgħed ta' Et tikser wahda minn niġiet ta' konsumatur, George! U għanna jgħidlek ta' nabi, għandek kasta ħabs! Inti, ma tix mux skomot ta' sepp jemmux? Ajo, mela, għamil li kalli toj, u għodnek sepp jemmi xinti, għax jina għalof xinti ta' għamil, u għodnek sepp jemmi xinti sur Gawdenz. Għalli fideja, George. Tletin lejna.
Eħen, palma jentimenti siħat għaw biex ma' merkarita, la' ma' siħ, għaw di siħt għaw fjajt, ta' jide fidi. Aċa, oċrin, jgħu su kaċkota. Ej, jgħu. Ah, kħetin. Kollu sew, mar id-dawl, qed nipprova nara minn fejn mar, tgħid li qalbi da, mhux tgħid li qalbi da jidher maqtuħ. U dan nafta fejn hu, tal-washroom. Ah! Hieres, you prep. Hieres, hieres, fejn ser, ejjalaw, ħalli tgħinni morru naraw x'ġara, imxi. Ma Gawdenz. Din kamra ħli fil-washing machine, m'għandix taħdem bid-dawl. Mune pep, ma naħsib fil-washing machine. Xiġifieri mhux il-washing machine, inti jier saqlem ħana. Oh, le, le, mhux il-washing machine. Qedlek żu warrab! Gawdenz, din tal-lum se tkun l-aħħar ta' ħajtek, naħseb aħjar port err. Ana. Ne, di mhux m'għandek. Di mal mal li bek. Ħaseb biex imiċċuħ. Nid-dinja toħdu ġaj, għal-għarabxu, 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 għal-għarabxu. Skużi, sieħbi, għawnek minn jgħati uħsieb. Lil-dok titkellem għara ta' emmek. Skużani, sieħbi, ta' jina l-headwaiter, ġejt biex xorta l-ħelu, u l-waiter skolli jinsabu għaw, minn fejsan ħottu. Ettara, saq il-battri li waqqajt i-provan ċeppel ġejt għajt il-muġajħat, ejħan norik fejsieħbi, imxie miħej. Imma ħna l-lum għad nillu biex iġibuħ il-xort u l-ħelu, imma dak kif għadu maċiex. Mussa jinnna, flol. Mussa veġu l-kappillan l-ohra jinsenam, l-wait. Għale, speppina. Ma dek xaħġa fikċina, mux laqwak nintu għam xaħġa. Mussa nintu għam xaħġa, ma ndi xaħġa fikċina. Xaħġa somma tal-kelem. Thank you.
Għom li ġib trigħal ta' veru bomba palissa. Ġib trigħal xiera li taf kemmi lu jistennija, taf kemmi lu jistennija. Għamu nuħse bi rigħal. Roġe! Roġe! Għandib sun xaħġa, doktor? Għajdilom li ħana mell speech. Ivi, far. Attenzjoni, jek joġobkom, sinjuri. Nishtiqkom għanna doktor Gawdenz ħedinna zawx kelmiet. Jek joġobkom għara attenzjoni. Għadġib lek sitġu, sitġu, sitġu. Tamara, ti semauni? Ja. Mis problema. Eses hoti Maltin o Aucin. Lawanet, nirringrazzjakom tal-liġejtu awnek. U jena, l-avukat Gawdenz Blocca wedkom, illi kull min irrid is-servizz tiegħi ta' avukat jista' jiġi l-offiċċju tiegħi. U nista' wedkom minn hawn ukoll illi l-kawża tkun mirbuħa minn dik in-arbi tiegħi. Għalhekk ħbib tiegħi nitlob il-kamra biex tirtira. Peppi! Għaddi għaddi sur kappilla nitħol hawn qegħdin! Mela għadhom ma ġewx l-oħrajn? Le għadhom ma ġewx imma daqt jaslu tax. Poġġi bil-qiegħda sul kappillan. Grazzi, grazzi. Għax, għassur kappillan, aħna propja rridnik tiġi hawnhekk biex nagħmlu lek sorpriża. Sorpriża? U x-sorpriża jgħidi? Għax aħna nafu li llum il-birthday tiegħek. Wollna organizzajnilek surprise party. Grazzi, ma nafx kif naqbad nirringrazzjahom. Ma għax aħna għal da surprise party ordnajna li kellu x-xorpu wedna li l-ġejbib jiġu. Ma la li kellu x-xorpu wasal. Waqsa l-ħbib maġew, ma nafx inqala, da kollu li preparajna jienu għalihu l-ħola. Ma n-nexiex, skużame, t-spieċintu su kappillan. Uwejja, Peppin, xe t-ti skużax għaffarid da uwej ta' biex jek taf? Jena, nirringrazzjakom ħafna, għadda l-ġest li provaw tamlu, għanzi ma prezz ammensament. U da l-ġest takum uwejħed nobli, u ta' minni faħru, grazzi minn qalb, grazzi. Ma t-iċaxi t-għodu t-inkwitaw. Kaċ, muġi bil-rigal. Grazzi, kaċ, grazzi. Għax, sur kappellan, aħna xorta għadda ta' s-sibdi l-ek għal-ligal. Ringrazzjakom ħafna l-għal. Kaċ, ċaqla, mux ġibni l-ligal. Mux għajja li id-toħtakom l-ogħel. Le, kaċ, tiħi rigal tijek l-ogħel. Toħtana għara. Għadu xella t-għaw ta' fuq ta' fik maġana fej. Ħam, mur nġibni l-rigal tijek. Sur kappellan, aħna u kol taċħa li l-ek xaħġa jgħu peppellan.
Xajn ħbejniet naħsur kappillan ħaġa żgħira ta'. Ringrazzjakom ħafna. Xejn kappillan. Ħalli skoda. Imela le. Ma nafx għal kien toqgħodu tiskomodaw ruhom dawn l-affarijiet jasra. Prosit, hej. Prosit. Nina Stravinsky, Irina. E ha suhasi di cappella, ha perché non ti dì il mamma, Shami. E ha sta calci, me l'ha detto il genne? Ha c'è una fette surprise party a sul Gawdenz, che non è la cappella. Libera. Hello? Aidli! Il-kappella now! Ej, valix? Ara, sur kappella, wasa il-rapport il-Konsil Lokali li fissara parrokjali jem ħafna storbju u ħafna storbju li jgħat iddeja il-bosta nis. Fissala? Fissala memxej? Ele, memxej. Mela dan l-invicċinu sur kappella. For Gawdenz! Ara xtana għazdak sur Gawdenz? Nittama li għaffariet bħal dawn ma jirġaw xieġru! Jina, naħti għaj l-efti ninsa kollox u nibda folja ġdida miħak. Wara kollox, sidna ġesu Kristu stess għallimna, il-maħfra jgħal għawad għal-imħabba. Għandak raġun sur kapellan. Għandak raġun. Almenu tgħid xi tgħid għadda kollox b'mod ġid u ħadd ma' weġġa. Dik l-iktar ħaġa importanti, eh? Ekku, ekku. Grazzi sur kappella. Bilħa. Ara. Ditaj li tal-posta għaxra nidiħen għalli tija sur kapilla. Grazzi sur Gawdenz, grazzi. U di bata mi għaj ġorx xomula. Grazzi, grazzi. Saħħa sur kapilla. Saħħa sur Gawdenz. Uftakar xetlek. George ta' xommula. PA system. 300 lira bil-vat. Kif inti din? Rogers. All you need with a smile. 2000? 200? U 30 lira. Thank you.
xinat tala dikti. Menni li ratna xirru għalja nara? Jena ġibta ta' bis-saħħati għal-ġilda. Għalla, dakki l-ukku, għalla xħas fejkju. Għalla, għalla, Mela mentiċ torqot sew? Ma tanċet torqot bekk. Ma xol minix nlaħħa. Naħseb, għajkolli ndaħħalli xaħat miħaj. Mela kjama mdek klienti? Bekk, mux il-kwanti tajot, imma l-kwalita. U xajnu na trit? Ina kontet naħseb. Bix jibkun kalħati, għorat forsi ndaħħal. Segretarja. Li, grazzi. Ma rridekx iddaħal nisa hawn ġew. U għaliex? Għax lilek nafek sew. Mbagħad għaddiju xogħol u jibdew il-ksuħat. Ma nagħmlux mod il-inti tgħir għalija u x'bab. Għax tara niżveltu fuq tiegħi. Ara, naqta' ħdal argument. Jien għedtlek li nisa hawn ġew, ma jitħlux. Som ta' xej. Jieġifiri kif qed tgħid inti. Segretarju irġiel jista' mhux hekk. Konna sew, mela issa ndaħħal segretarju raġel. Marriċ irġiel anqas! Ma som ta' xej, Pep. Mela, mara ma tridniex indaħħal. Raġel ma tridniex indaħħal. Mela xi trid indaħħal jien. Xi xadina? Bilħa. Laqqas nista'. Għax xadina għandi lilek, Pep. Titkessax! Fint? Titkessax! Allora, sa tgħidli? X'naqbad ngħidlek? Inġibu segretarja mara hux? Bil-patt u l-kundizzjoni li nażilha jien. Kollha sew mela Pep. Is-segretarja għażilha inti jiena lija li laqba li tagħmel xogħol tajjeb u tkun bil-għal. U x'kolha tagħmlu tajjeb. Issa, imwurna mela viz fuq il-gazzetta, un bat naraw mena. Jina li l-importanti li int toqod bil-aqal. Ma. Meldi ommok? Ivan, ma midi. Sa jgħame? Ommok. Xinta belem? Xinta belem? Froġa ta' jdi. Gon sarajd, le kinta belem, ma' l-srafzak. Il-ħwenġa ħana botu bil-dry cleaning, il-kondi botu bil-kapillan, u botu laqqasum lok bil-paga. Emma raġa minni biti, Thank you.
Hello. Hanna jillek mer. Jien l-avukat Gawdenz blocca. Arafti? Ah? Ajat, ftit, please, għax mux edha nisma sew. Min int? L-avukat Gawdenz blocca. Arafti? Ah? Fuq dik il-bicċa xota segretarja. Kolla sew. Tista tiġi għada. Il-laħwa veru? ċempilli l-avukat għal dak ix-xogħol ta' segretarja. Għalli li kollox sew. Niġi għada għatli. Iva. Imma tinsiex, kif tiegħna? Għax kif ħsibtina, oħti tittapprovak biex tiġi taħdem miegħi. Jekk niġi għada f'xiddisa tajjeb għalik. Iva. Tajjeb mela. Kif tiegħna? Baj, baj, baj. Bonġu, Kristabel, għani seku maġieċ kmini ux? Le, sur kapillan, ġejt fil-ħin, idħol, idħol. Kristabel, jek tu timmurru nġi dal-boħra ma jimportax taħt? Le, ma jimportax sur kapillan, issala ġejt neħil suwa! Sosi ġroż, xie pastizzi, pizza, timpana, xie ftitħlewiz. U għatminna fkiku titħol għad-dilbicċa xoħlinti. L-għonis tkun għettin il-parroċċa. Il-tini taqna xaħġa sejta, ma tafxu bħalissa għanna fil-li ma tanċ għandkom xoħl għandura li rabaranija. Ta' bertaja bħal-familja muxek. Neqsin sew, ktur kapillan sew għettajt. Prozunzjonijiet għanna kieku, basta najdu li nafun sew l-fridges, cookers, air conditions, radios u speakers. Ġeni tal-elettronika, hej! Għoduk t-reddin u t-għrid! Għoduk maġ bajċ! Possibli ma t-nikzekx il-koxjenza! Il-koxjenza Sofja għandej, dajem si stajt kan flabba xin ġiplira lejn id-dora għal-fabulja! Tara xin, t-għadnomu fil-liri, roħi! Nejx ġo villa b-swimming pool, għandi l-air conditions kullim kien! Għandi erba sefturi, il-kok, erba karozzi, il-ġojjelli u diamanti ma nistax il-laħħaq magħhom, għandi l-biża l-kull okkażjoni, u mmur is-sawna tliet darbiet fil-ġimgħa, u ħallina li ma kienx għall-għal tiegħi inna li mitna bil-ġoħien u dawk l-erba' wliedek. Tmutu bil-ġew imma għax tibbu tispalpalja kull ira li naqla jiena u l-ħela mi tajba l-ħadd. Tispalpalja jekk ikollok tispalpalja, mhux bħali inqanqax il-ħin kollu. Dox novi ngħid dak hemm sembejt fil il-imbarazzin. Kull mandi gawġeha kellu bis-saħħa tiegħek, għax bis-saħħa tiegħek ma ġibx xejn. Inta fall biex inti tajba. Biex tmur tiġġerra mal-kappillon f'dawk l-okkażjonijiet li jkellu. Eh, malhemm inti tajba u tinfuq li flusi f'dawk l-okkażjonijiet bla sens li jfittalhom. Il-kappilla raġel qaddis. Insejt kemm għamel mana karità meta konna spiċċajna bla tlieta. Fejn għamel mana karità l-kappillon li kieku jirrispettuna jmissu jqabbadlini bis-sound system meta jkellu xi okkażjoni jew ikellu xi coffee morning. Ma joffi għanna fil-bżon, ma lai għabbat il-ħatti jħordak! Isma, hej, jien ma nittolleraqat li l-integrità tiegħi tiġi msabiħa f'dan il-mod! Waqajt fil-mod tassa? Bizzejiet, Kristabel! U jekk trid tinqeda bija biex tiġġieled ma' żewġek imsek tistħi u jmissu jiddispjaċ x'inta li qed tagħmel! Umxeħ! Qed ngħidlek Sur Gawdenz pupa! Pupa bħala għatmarajt, ġennitni, ħawditni u ġabitni nitkellem wahdi. Ħares, allura ma kellimti xiftit inti? Ma tisċaż maħħax. Ma kif jagħmel jaħas. Le, tagħmel xek, saħi tagħmel xek. Imma għal xiex m'għandekx ċans. Top video on
Omma. Meni, meni. Omma. L-ħola t-fetluħa, omma. L-ħwa kalċi ħastra kemmin t-sventora. ħanajdek, jisek ħbat ma zonqot. Ma t-konfondi li? Taqtax qalbek, għax jizzonqot jaf jitfarrak u kol. Tuħax tkellimni bil-lingwa tal-avukat li, għax iktar tħawadni. Trej tkellima. Ħalli fedeja ħanċemplila. Ija sur kappillan, imma mam litsew għadet tinqeda bik biex taqbad argument mar-raġel tagħha. Jiena qed ngħidlek dak kollu Peppin, mhux biex noqqas mill-karità. U waqqas li xtieq inxandarhom ma' kulħadd. U le ma tarax ma naħanx nqoddu nxorduhom ma' kulħadd. Issa xi ħaġa rridu nagħmlu għall-coffee morning. Hemm minni Peppin, bid gerfix li għandi ġarasi, laqqas naffeqjek bħalissa. Ara tranġa xi ħaġa int u kif tagħmel int kollu jkun tajjeb, għax bidtek tik li għandi f'moħħ laqqas taf x'in nagħmel. Iva, tiġini idea, qed ngħid. Għax ma mmurrux għand Roger? Roger? X'Roġeru? U Roger dak li jagħmel l-organizzazzjoni tal-festa ta' ħija Gawdenz ta' meta gradwa. Dak Roger? Dak? Galantom ukoll Roger! Taf li kont bħal dak kellini bilgħu jien? M'inti taf sur Kappillan li mhux torti jew kien, mhux ħija ħawad kollox. Imma li kellu daqsxejn meħ f'moħħ Roger, ibissu jaf illi ħugga. Xejn sieħ insieb, xejn skużat. Allora x'nagħmlu sur Kappillan immorru għandu? Għamel. F'żewġ ċirkostanzi ikolna mmorru għandu. Għandu ċapur. Għaddi, għaddi. Gawdenz, xiedet Peppin, għax ma stajx nifmek fuq il-telefon? Għax ħares, għax propjament Peppina mhux għawqeda. Kif mhux għawqeda? Inti m'għedtlix li ra tkellimni, issa kif għedtejt li mhux għedgħu? Għax ħares. Għax fuq fitxu hemm xi ħadd li jrid ikellmek. Xi ħadd speċjali. Xi ħadd speċjali? Min? Min? Inti dħol wara, dħol wara. Dħol, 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 dħol. Dħol, dħol. Għaxħaqta dott. Jieġi fere kellimta. Għabbejta! Għabbejta! Diċi fere braw! I'm
Aw xinu jiġri? Ġara, Pep! Ġara jien qed insaqsik, ġara! Għax, għax, għax. Kon qed nagħmlu rehearsal. Rehearsal. U rehearsal ta' xiex? Rehearsal ta' kummedja li ħanamlu f'radar ta' kappillan. Rehearsal ta' kummedja, kummedja. U x'kummedja hi din? Għax jien għadni kemm kont ant il-kappillan. U l-kappillan ma semmili li se ssir l-ebda kummedja fis-sala. Ta' skola għax ta' domani nafx biha. Konna din nagħmlu rehearsal. Un battajtulu, un nara uħieċċettax. U, int Gawdenz, ġifiri, għandek parti fija, din il-kummedja. Għas, propjament, is-sur Gawdenz, id-direttura jkun. Iva, ġifiri dan talent iħor moħbitie, Gawdenz. U, int kalċi doħnem, xandek ma uħieċċek? Dak make-up. Għaxġiomnek biex jurini u xtajja. Għara x'qed ngħidilkom. Jekk biħsibkom intom it-tnejn tivvintaw xi praspura oħra, insewa, waqfu kollox! Għax min issa nħallikom għaddejja lixa din id-darba it-tnejn li intom żgur. Fimtu? Ejwa. Pep! Għax ċempit li waħda. Biex tiġi taħdem miegħi bħala segretarja. Għassa jkun daħal segretarja x'ma nistax idlaħħaq ma' x'xogħol li għandi. Ġiet kellek ħadha fid-disa. U kif taf din li se jkollok bżonn segretarja? Meta għadek qasbiż ġibt l-avviż fuq il-gazzetta? Iva, għax kombinazzjoni ċempil l-avukat kakija. U bdejt ngħidu x'għandi bżonn u m'għandix. Għalli jaf waħda segretarja li tittamel dan ix-xogħol, għalli li kapaċità, kapaċi u mhix għażiena, imma tagħtilha biex tiġi tkellmek hi, jien ċempiltilha u sta tiġi tkellmek. Insomma, issa naraw. Aw, pa, għandek ftit te. Xaw fuq il-televiżjon il-lejla? Xej. Assolutament xej. X'bajt inqalleblu. Lanqas film sura ta' nies m'għadhom iġibu. Pa. Aw. Kien hemm ġufni u għal. X'għamilek? Ajgħu, x'għamilek? Kien hemm xi ġuri ta' fastidju? Ha? Sar. Ija tisma, unda xej fuq tijak u għosib il-bendek mux tibqarijek. U xej vajva, jissek bitruħit. U le, ma, il-papa ma jahti xej. Għalli fi papa, xamillik dal-ġubli għajgli. U inti minn għallek li xaħat tamilli xaħġa. Kienem dal-ġubni, u sliftu ktib tal-università. Għadu miju fil-lekċer u għalli ħwaraħ, meta marlura biex ifittxu, ma sabux. Xaħat sera ulu. Peress li kien jiswa 6 lira, jina tlu biex jitini l-flus lura, forsi nishtri juhru. Ma middera bħalissa naqra mafex, għax għadu kemm jixtri karozza. Sejtihom li aktar tard. Rajtu, kemm bugalantom? Basta jissellef. Imma insomma, l-ewwel għalek li ħajtihom lu kux hekk. Salf, għaliex qed tittar flus it-tifla, ħalli tixtru dak il-ktieb. X'għamel bihom li kellek? Inti ħallejtli? Mhux kollox ħatli. Qed tara, misna ħallejtomlek hekk kieku kollu diġà taru. Ej, imxi inti għandihomlok jien il-flus.
Gawdenz, xilni faqqet ta' għamel? Għoddok fkajt kull maw dak l-freshener. Bot ħlejtu! Għax da' propjament, jessu da' xil-wieħ. Naħseb li ġiet. Għalix dejja, ħamur niftaħin. Ah, Mary! Mela kif temna, Mary? Jena diġantila l-referik l-avukat kakin jamijaj. U tinkwetax, emmen ti zgur li tritli li ux. Fas kol li tritli lek. Għandi pjaċir, jina Peppina, uħt l-avukat. U jina Amerika kija. Nofri, lek xaħġa, xtixrob xi soft drink jew xaħġa? Le, toqta għalla xejn. Minnek jonqos. Isma, hija għalli li rakkomandak l-avukat kakija. Jgħaw tiġi xaħġa minnu peress li għandkom l-istess kunjom? Le, ma niġi xejn minnu, kombinazzjoni. Kont taħdem ma xi avukat ieħor qabel? Għamilt tliet snin ma l-avukat Frederick Camilleri. U peress li mqabbad ma' ħafna kumpaniji Ingliżi kien ta' spiss ikollu jmur l-Ingilterra. Meta ra hekk, iddeċida li kien jaqbel li jmur l-Ingilterra u jiftaħ l-uffiċċju tiegħu hemm, għax hekk kienet se tkun aktar faċli għalih. Issa, inti taf Gawdenz. Isma kurzita, minn fejn inti? Jiena, minn ħaddingli. Il-laħwa għandek ġibda minn ħaddingli sal-imqabba. U bil-karozza malajna sar. Għamel għas-suq. Iwassalni l-boyfriend. Ile karusa? Arusa, għalissa boyfriend. Kull minni 103 xhur. Ħares, mhux xi ħaġa ta'. Nista' nara daqsxejn referenzi u ċ-ċertifikat li għandek. Mela le. Ekk aħjar, nista' nirraġun aħjar u nikkonċentra aħjar. Għajdek, jena milliet nara. Pep, tista tibda minn issa. Veru? Ah, George. Ġobu. Ah, ah, kaċ. Askin trajtu kax palissa li jenot. U għaljena t-wahda zoti de sunshine ta. Ja, u kwit, jo, kwit. Għallini kaċ, ma kħeċ moment li zzawisht. Meta kien ġuvni kien fil-gnuda tal-ġenna. Fil-gnuda tal-ġenna kien. Issa meta żewġt inżil fil-qeħ tal-infern. Isma' kalx, ara ma jfettilek tiżewġ tafx. Ma mhux meta jkollok pupa bħal mandiena sunshine ta'. Pupa. Ma naqtilha bil-pupi issa. Xnu lab bil-pupi. Bħalissa bil-dawk bil-ġoj kik sob. Dawk qed nilab. Għax għadni kif akkwistajt fajla pupa. Waqta mill-irranġani. Is-sur Gawdenz. Ejwa. Inkun flokka kem Morandu u jirranġalek l-inkwit kollu dak. Jesam Morandu, ma ta' falbex jesam Morandu. Ħalli najdu, ħalli jibda l-proċeduri kille, ħalli jiftak kawza ta' separazzjoni. Laqqas u da' ta' mill-li xnegil. Tufli ma' da' ta' mill-li xnegil, dej, kien. U int, ismis. Int għandek fejt mur il-lejla. Il-lejla? La, għala. Veri? Ismax kull waħda qed nisma'. Itwi sur Gawdenz. Allura sur Gawdenz ma min sajkin. Kalċi, għadni għal-makin tu, diġi tu, xaj, forsi nabbina u kellem. Stef, illum is-sibt. Illum ukoll sirat l-avukat Gawdenz. Mhux aħjar nafas tis-sema. Imnalla kien is-sur Gawdenz għax mhux studjom daw il-kodba tal-liġi. Tgħidlix li jiena finta. Imma biex mort l-avukat Gawdenz hemm tgħod tilbes hekk? Iva, ma mhux dejjem inkunu weħedna u ma rridx nidher għal minħadd ieħor mhux hekk ma. Ciao. Tiddabax ħafna. Bħal bieraħ. Ta' xie kienux il-bieraħ? Nofsi l-lejl. Iva, ma peress li għadan ħat, nistaw ndum l-oħra qedin. U l-lejla se nistudjaw is-sezzjoni tal-kodiċi kriminali. Ħallejtek, ma.
Erġajt ħireċ? Daqsek? Kem edbiddel dal-laħar kol-jum tid-dandan? Mux għanna mid-dinja, Pat. Fejn sejjer? Hi, buddy. Mux il-rehearsal. Rehearsal? Rehearsal li besek? Allora, kif trid nimur? Blaħwajjek jew? Ara. Issa nkellmu lil il-kappillan fuq dan rehearsals li qed tagħmlu ta' din il-kummedja. Ara ma jfettilek per. Tajċej, tajċej. Għax, tħassur inna kollox. Fem, imbagħad ngħidu jien il-kappillan, daqs ngħidulu. Imbagħad tgħidlu inti l-kappillan. Għanna ħna kħalċ. Inna nistennaw għazomma. Isma tan ċindumu taħx il-mami ġa suspettat ċaħġa. Pasri anka Peppina. U l-boyfriend tiegħi wkoll, għaq issinni għaxartijiem nġiblu skuża bix-xogħol. Bela jilla ħjarta, għax m'għandi ħadd m'idejjaq li għajnien. Imma għuja. Kħalċ. Dal-ħaġa kera minn batalja. Sabat ngħidlek. Possibli dik it-tifla daħlet u ma smajtix. Ma kieku ma kienx tajli. Le, hej, le. Da mhux ħniet tal-privat u tistudja? Daqshekk għajdlu s-sur Gawdenz. Mubba not a position to respond. Għarim, għanċempa l-sur Gawdenz u jgħid li jrid. Ma mhux ġala ħaġa fit-triq. Iju ġejja. Ugh.
alone. Aw, Peppin, jiena Lola. Ġera Lola. Sissa ma ġara xej. Nista' nkellem Stefani tiegħi. Stefani tiegħek? Mela dik ġiet hawn? Jiġifieri ma ġietx hemm. Dik il-għaxar tiġib tiġi hemmhekk kull filgħaxija u ddum 19:30 ta' billejl. Dik qed tħol privat tagħmel għadħuk fuq il-liġi. Ma inti fejn tkun ngħid? Privat? Xi privat hu? Jiġifieri fejn inkun? Se tmerri lili fejn inkun? Isma l-għol hi. Ma nagħmlux mod li takxi ħmar il-lejlux. Kwetata. Allo dik fej qeda? Mi jindonni qalbi hebritni li kien hemm xi ħaġa minn taħti jiena. Għax ma jistax ikun kif tista' tiġi hawnhekk u tilbes l-aħjar u l-isbaħ ħwejjeġ li jkollok. Stenna. Żomm ta' xejn. Għax kif qed tgħid inti, jien ukoll innutajt li Gawdenz ħareġ minn hawn biex mar ir-rehearsals li bes qisu xi artist. Ma nagħmlux mod lol li Gawdenz u Stefani tiegħek hux. Eh? X'int taħseb? Iva jitkellem! U le ara, le, kif jista' jkun le. Iva, għajli għasfa tkellem! Għax ara lol jiena qed naħseb li Gawdenz hija u Stefani tiegħek qed joħorġu flimkien. U le int fejn sejra brasek x'kull waħda. Għax uwa? Uħallini minnek Peppina, dak iġi missira taħx kull wahda. Lola ruħi, ma trix tħu għal-jom dal-affarijiet, ma taħx kif jiġru. Ma insomma, ħallini minn da, għax palissa mandiġ maħda l-affarijiet, jina l-interessani ju, fejn umma palissa. Għajma merkez tajnke nifsi. Ah, lekki, sur Gawdenz, biex tiħu l-affarijiet bil-mod. Miex ħinġajna sissa għadek ma waqafx minuta. Isma, ejja morru taħx minn jafom miex taħseb. U issa morru sa nisdu l-axħar drink kan. U morru! Ejva ma tal-axħar vera taħx għadret u kbini għal tal-erba nifta gnisja jenta. Last time to get funky. To the right now. To the
Mary! Alex! Min xin tamela? Shane! Shane! Alek bort ixroħo ċaktar miħej? Dizt li madannus kadda? Tomber, intali, jattaj! La farid mux kif qed naħsibhom int, Alex? Jekk min għalik jien se noqgħod għall-insulti tiegħek se jerżballa xi min issa noqgħod bidejja fuq żgħar ifhem! Mela kienu kollha skużi tiegħek li qed iddu mix-xogħol biex bdiet ma' din ħaġa żmagħata. Eħmi! Il-proverbju ta' fjajt illi fuq knieta toqgħod il-borma. U dan it-tieni insul tiegħek fim! Aħjar ta' taħfex bħalissalamlek daħna sieħ. U tej mhux se nibża minnek! Nalqas jien ta! Elik, staqlax inkwitaw! Hej, jien naqra l-inkwiet! L-inkwiet int lajtu, int giddieba! La hija toqgħod tajdilha giddieba, toqgħod tinsul intali lili! Forsi taddija miegħi! Imma toqgħod tinsul intal miegħi! Hekk le ta! Int indaħaġ, din mhux ħaġa tiegħek! Deħħaġa da' bejnietna. Nindaħal, mela ma nindaħax, għax Mary, miħaj għada. Staj ma taqx daqsek fil-bax, u taqx taqx il-raġel diċenti għal-menu, dan saqħitnej fil-ħofra. Essa daqsek ta! Jekk mela li ksa dibqa t-insolantani, sajjar zban! Sur Gawdenz, saħjar il-morru? Għallini bħallis, għax maħruq. U jekk trid li niġġieldu niġġieldu. U aħjar iżommuni qabel ma nagħmel xi ħerba hawnhekk. Għax jiena qatt ma ħrabt l-ebda sitwazzjoni. Kun xi tkun is-sitwazzjoni ħafifa jew tqila, fhimt? Mela jekk trid niġġieldu, niġġieldu! Kollha sew! Niġġieldu! Hello. Hello. Gawdenz, fej il-nifaħ qiegħed? Qiegħed l-assa tal-pulizija tal-awra. Arrestat. Arrestat? Mela xi ġralek? Le. Ma ġrali xejn gravi. Pep, inti tista' tiġi hawn. Niġi, mela ma niġix. U sakemm niġi, aħjar tibda tgħidlek tal-indiema. Ismis ma stenna. Stefani tal-ola li stajkun edha miegħek? U le Pep, m'iniex waħdi. Aw kalċ, is-sagristan. Aw Mary, segretarja? Stef, it-tifla tal-ola l-peċluqa? U għaw wieħed aw. Ħaġa kera fil-kantuniera. U George ta' xomu l-għadna ma nafu s-sar minnu. U daw in-nies kollha kif spiċċaw miegħek l-assa? Storja twila, Pep. U mbagħad ngħidlek. Inti daq xej saw. U ddum, xta? U koll? Naħseb li la nasa l-assa, li se jarrestaw. Imma da kif spiċċaw l-assa? Ma nafx. Imma bintek maħħom qiegħda. U ma nafx kif spiċċem ukoll. Kalċidon is-sakristan, Mary s-segretarja u George ta' xammula. Jiena naħseb li fattar waħda hija Gawdenz. Jien ġejja miegħek. Issa ħammur nqajjem il-salvu tiegħi u ngħid lilu biex iwassalna hu. Stennini hawnhekk, taqt niġi għalik.
Kent, jina Peppina Bilotkoħt l-avukat. Ara, mill-li jider, hu kull oħrajn kolla marruġo diskoteka. Kellom xie jajdu bejnietom, un għala ġlieda. U għamlu danni gbar. Issa set il-diskoteka, irrit li tħal suħta danni li għamlu. Issa l-edek li li tħata li gdikli. Ma u jħet iġi missinek flatant, fajt, eh? Barraġi teta, għara kif titkellem fuq jem, teta, ta' kolli għadna ħjar minnek jeta. Lejlek minn qabżek fin-nofs, jina l-Gawdenz fuq etnajtu mux għalik. Na, zom ta' xej. Għax Stef mux mija jetto, roġi ma. Ma kalċi dwom. Għax ma, jien il-kalċi dwom inħob. Gawdenz, ġifiri din il-kummedja li kont qed tirreħersja, eh? Mela rehearsal kont qed tagħmel u frok rehearsal mort id-disco. John Travolta, hej! U int, Mary, nista' nafx x'int tagħmel hawn? Jina ġejt mal-avukat Gawdenz. Ngħinu jagħmel. Fik ħajnuna! Proseċ ħajnuna fik! Allora sa, se jiġri surġent. Ara, sit id-diskoteka għalli. Illi jekk jitħalsu d-danni, u mhux ħajf ittixkom bil-qorti, però jekk dawn id-danni jibqgħu ma jitħalsux. Minn dawn ma nista' nħalli l-ħadd jitlaq. U x'kemm huma d-danni x'kemm tiswa allura l-ispiża? U qed jikkalkula mal-270 lira. Mela rax nagħmlu surġent. Jekk niftakar għada fil-ħodu, niġi nnawilhom lok il-flus għax issa m'għandi xejn fuqi. Imma jekk niftakar. Sewwa, forsi jekk niftakar niġi l-ogħla, imxi l-hemm, forsi jieħdu lezzjoni daw. Pep! Tiftakar meta kont tifla uqfilġu dik il-kamra? Iva, niftakar. Tiftakar kemm żgħid? Iva, niftakar. Tiftakar kemm warżaqt? Iva. Niftakar, Gawdenz, niftakar. Tiftakar minn ħelsek u fetaħlek? Iva, niftakar. Allora, sorġent, għalissa qedlek m'għandix flus fuq imma kredit kard għandi ħammur ġbed il-flus u niġi. Inti jomlok. Għalet, il-ġurta xommu la rajtuħ. Ma xena d-ma rajtuħ, xta? Ma nafsa.